Fjum l-Europa, il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli laqet grupp ta' studenti tal-Istudji Ewropej. Hija ħeġġithom sabiex jimirħu u jaħtfu l-opportunitajiet u jimmassimizzaw il-potenzjal ta' karriera fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dr. Dalli spjegat kif Malta għandha nuqqas ta' rappreżentanza fl-istituzzjonijiet Ewropej u għal daqstant jeħtieġ li żgħażagħ Maltin ikunu ambizzjużi fl-aspirazzjonijiet tagħhom. Dak mhuwiex biżejjed biex aħna verament inkunu fl-Ewropa, nkunu fil-qalba tal-Ewropa. Allura għamilna dan id-dialogu mal-istudenti tagħna ħalli nurhom x'possibbiltajiet hemm, x'opportunitajiet hemm. Il-Ministru żiedet li l-opportunitajiet qegħdin hemm għall-karriera ta' suċċess fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. U allura l-istudenti għandhom iħarsu lilin minn dar Malta. Dan biex ikunu protagonisti fit-tixrid tal-ideat għall-Ewropa aħjar u ċentrali fl-implementazzjoni tagħhom fuq livell Ewropew. F'dan l-isfond, iż-żgħażagħ ingħataw preżentazzjoni dwar il-karriri u l-opportunitajiet fl-Unjoni Ewropea u ingħataw iċ-ċans li jisimgħu minn uffiċjali Maltin li ħadmu fi Brussell waqt li jaqtaw il-kurzitajiet b'mistoqsijiet dwar is-suġġett. Ma' One News, Michaela Fenek, studenta tal-Istudji Ewropej, fissret l-ambizzjoni tagħha li servi lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Nemmen li hija l-voċi tan-nies għax in-nies huma li jġibu f'dik il-pożizzjoni u nemmen li f'dak il-mod tkun qed taħdem direttament ma' n-nies li jista' jġibu l-bidla. L-attività intemmet b'diskussjoni dwar is-soluzzjonijiet għall-Ewropa li tilħaq l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini tagħhom dwar l-isfida ta' Brexit u direzzjoni politika li tista' tieħu l-Unjoni Ewropea wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.